Posta ser jiġi wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym. Antonello Bella jselmilkom jagħtikom merħba 33 programm mis-sensiela botta u risposta. Illejla nibdew il-programm naqra kmieni wkoll minħabba li jemmu l-Eurovision Song Contest allura nagħtuna spazju wkoll dan il-festival mużikali biex wieħed ikun jista' jgawdih. Mentri aħna l din is-sija li ġejja se nkunu din nitkellmu ftit fuq l-ewwel 5 tiġrijiet tal-Kampjonat Dinji tal-Formula 1 fejn fih rajna tista' tgħid dominju assolut min-naħa tar-Red Bull. U dan il-għadni jillejla fuq il-panel għandna lil Duncan Sant mill-Scuderia Ferrari Club Resapuġa Malta u lil Jordi Brinkat partitarju tal-Aston Martin illi nirringrazzjaġhom minn issa talli oġobhom jattendu għal dan il-programm. Nfakkarkom ukoll li kull min jixtieq jintervjeni f'dan il-programm, nfakkarkom il-dinja xandira diretta u tistgħu wkoll tagħmlu dan billi tħallu d-domandi l-kummenti tagħkom fuq is-sezzjoni illi għandna miftuħa għalikom fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Nibdew mill-ewwel il-diskussjoni dan kienu Jordi, merħba lura fil-Kamra Sportiva, merħba lura fuq botta u risposta u grazzi tal-li lejla oġobkom tinaqdu magħna. Stennejtu li Red Bull kienu ħejħorġu daqshekk b'saħħithom f'dawn l-ewwel 5 tiġrijiet? Duncan. Kieku ngħid bil-kontra ma kont ikun hemm nikdeb, jiġifieri ngħidu hekk mill-kif spiċċaw ir-Red Bull il-kampjonat is-sena l-oħra. Minn kif marru fit-testing kienet kważi ovvja li ir-Red Bull kienu ħajkunu b'saħħithom ħafna f'dan il-kampjonat u naħseb li ma kienet sorpriża l ħadd illi kienu daqshekk b'saħħithom u dominanti. Iktar milli id-dominju tar-Red Bull, iktar naħseb illi fallew it-timiet l-oħrajn illi they keep up id-development mar-Red Bull, iktar milli ir-Red Bull kellhom kienu jaqtaw lura jew ma jiddominawx daqshekk. Jordi minn ħatijak? Jordi il-mikrofonu. Ringrazzjak Antonello u ringrazzjak ukoll lil-Duncan li huwa tiegħi wkoll. Iva ma li kienet ħaġa ovvja li Red Bull kienu ħajdominaw dal-kampjonat. M'hemmx dubju l-ġida hija bejn tnejn mistoqsija mhux li ma tim ħajħu l-kampjonat imma li ma xufier bejn Perez u Verstappen ħajħu l-kampjonat. Anke bil-favoriti ma' Verstappen, però Perez ma sax ħadd jieħu żaqqu u tipo bħalma kien ħakir il-kun tardi jew Schumacher il-Vine dak iż-żmien li il-first driver ħajħu l-kampjonat. Anzi nemmen li Perez ħajbqa' jissielet sal-aħħar sabiex ikun sfidant ewlieni ta' Verstappen. Il-mistoqsija tiegħi hija ovvjament x'nagħti darju tal-Aston Martin il-ġlieda għat-tieni post. Hija miftuħa beraħ u naħseb distella l-anċipazzjoni ħatkun kollha u għajnej ħajkun fuq mi ħajspiċċa it-tieni post bejn il-Mercedes, il-Ferrari u l-Aston Martin. Jordi, ħalli nibda bik issa d-domanda li missak jaqfat li inti Sergio Perez ta' ħafna żmien f'Team Silverstone allura jgħidu hekk tafu naqriżjed minn Duncan. Kemm taħseb li l-Messikan se jkun kapaċi jagħti sfida l-Max Verstappen għal-rebħ tat-titlu sal-aħħar meta tqis is-superjorità li għandhom bħalissa l-karozzi blu? Le kif aċċennejt qabel. Perez mhux se jqgħod jgħidu fuża u jistenna jkun ta' sfidant ewlieni, mhux se jħalliha lil Verstappen jiddomina, anzi juri x'jaf postu jaf li mhux garanti li dejjem bil-mistoqsija jekk se jiġi konfermat
għall-istaġun ta' wara, naħseb u issa huwa ċans li Perez juri il-vera xufier ta' kwalità ju. Meta kien magħna kemm Force India u kemm Racing Point dejjem kien superjuri fuq it-tieni xufier, anke meta kien xufier meta kien hemm kemm Hull, kemm Berg, kemm Ocon u kemm Stroll dejjem iddomina fuqhom. U meta kellu ċans li rebaħ, kull staġun li niftakar sew dejjem talgħu fuq il-podju, kemm kien damana mal Force India u Racing Point, ġifieri il-koll jiena fimni għandi simpatija kbira lih. Imma alla kienu li għadbaqa tim tal-Aston Martin ingawdu għax li kieku bistaħat tiegħu l-Aston Martin jgħux qegħdin fil-Formula 1. Dak li x'taħseb? Li Perez driver tajjeb ħadd ma jittajmerih. Ġifieri wara meta kien ma' timijiet iżda anke fi żmien Stauber niftakar meta kien jagħmel tlielaq tajbin ħafna. Il-problema hija u din rajniha diġà is-sena l-oħra skont x'triq ta' development jieħdu r-Red Bull. Bejn Verstappen u Perez hemm stil ta' sewqan differenti sew. Illi is-sena l-oħra rajna kif bil-updates li kienu ġabu r-Red Bull favorixxew ħafna il-first driver, verità Verstappen, u sakrifikaw il-Perez. Jiġifieri jiddependi. Naħseb il-ġlieda għall-bidu iva tkun hemm hemmhekk imma as the season progresses kif jgħaddi daqsxejn iktar tlielaq naħseb ħajoħroġ iktar b'saħħtu Verstappen u meta jibdew ġejjin id-developments tajbin tal-karozza iktar ħajkunu favorit Verstappen milli Perez. Jordi, mela, waħda mis-sorpriżi pjaċevoli illi kellna fil-bidu tal-istaġun huwa appunt ottim li żomm inti Aston Martin illi grazzi għal Fernando Alonso wkoll sibtu 4 podji f'dawn il-5 tiġrijiet. Temmen l-influenza tal-Ispanjol tista' tinkom biex forsi dis-sena jirnexxilkom tisirqu xi rebħa minn x'imkien? Naħseb rebħa jenaqar remota. Jiena nemmen li kemm il-Ferrari kemm il-Mercedes għad ħajalqu id-distak li hemm bejn l-Aston Martin u huma. Jiena iktar naħseb li jekk nibqgħu konsistenti bejn tielet u r-raba' post fit-tlielaq naħseb li ikun tragward sabiħ. Aħna niftakru li s-sena l-għaddi kien staġun disastru min jaf kemm Vettel xtaq li dis-sena għadu jisuq magħna. Kien ikun naħseb tim mill-isbaħ bejn Vettel u Alonso kien naħseb ikunna waħda mill-aqwa line-up. Kien se jkun tim Vettel Alonso ma kien ikun line-up tal-għol. Imma wara l-istaġun tas-sena l-għaddiet naħseb dis-sena ħriġna kienu dejru favoriti mill-bidu. Bit-testing kien ħareġ biċ-ċar li l-Aston Martin qegħdin fuq quddiem. Però basta ngħid li ħankunu daqshekk b'saħħitna, ġifieri laqqas fil-kampjonat tal-1999 meta konna bil-Jordan ma konna daqshekk fuq quddiem. Dak għalija s'issa wieħed l-aqwa kampjonat issa daqgħet kelli fil-bidu tal-kampjonat. ħafna. Meta dak il-ġirijiet x'inkomplu anke d-diskussjoni Alonso, tara Alonso differenti din id-darba anki isma' f'Baku ħajtu lil-Lens biex jagħmel hekk, mentri f'timijiet oħra qatt ma rajniha din. Il-kummenti tiegħek, Jordi. Ġifieri kollha nafu l-karozza tiegħu ma naħseb li magħna żgur mhux se nħalltu meta kien mal-McLaren fiż-żmien meta kienu bil-Honda, ġifieri kien letteralment jgħaddi passata bit-tim u bil-magni, ġifieri magħna naħseb sab jisu t-tieni familja tiegħu. Jidru xufier ta' ċertu età, ġifieri da qed tibqa' konsistenti u qed naraw fil-verità xufier u Alonso, ġifieri. Sewwa wis, dak kien minnu ħatakom il-Ferrari dal-istat l-istessa ma tantx qed nara li kellkom affarijiet sbieħ. Minkejja dan il-prinċipal Frederick Vasseur
qed jagħmel diversi kampjamenti bit-tama li anki l-isvantaġġ attwalment li għandkom bħalissa tirkupraw. X'tikkummenta fuq dan? Li kien bidu ta' staġun ħażin ħafna, naħseb ħadd ma jista' jmerih. L-aspettattivi fuq il-karozza, speċjalment meta ġiet illonċjata u l-kummenti li kienu saru fuq il-karozza, kienu taw l-impressjoni li l-karozza kienet ħafna aħjar milli fil-verità qed trendi on track. Vasser li għandu tajjeb huwa li il-fatt li huwa Franċiż bl-istess mentalità li kellu Jean Todt illi ejja ħammexxu, ejja ħanimprovjaw ma jinteressanix xejn iktar li mexxu l-qudiem. Hija l-mentalità li naħseb hemm bżonn fil-Ferrari, hija mentalità illi nisperaw tkun mentalità rebbieħa bħalma kienet ta' Jean Todt, u il-fatt illi meta kellu jagħmel tibdili tagħmilhom. Niftakru li naħħal lil-Rueda bħala head strategist ftit qabel ma beda l-kampjonat fil-verità. Li l-istrateġija sena l-oħra kienet waħda mill-pain points tal-kampjonat. Deċiżjonijiet ma jħibżax joħodhom dejjem għall-aqwa tat-tim, ġifieri bħalissa fiduċja Vasser bit-tama li l-istrateġija li hu għandu f'moħħu kemm ta' reshuffling intern fit-tim kif ukoll ta' deċiżjonijiet u nisperaw headhunting u iġib nies ġodda fit-tim b'mentalitajiet differenti jgħinu biex il-Ferrari terġa' issib posta fil-quċċata. Dawn ħalqalet jidher li ta' Charles Leclerc qed ikun kostantement fl-aħbarijiet. Taħseb se jirnexxilkom iżżommuh wara tmiem il-kuntratt? Ħajlek, meta jkun hemm affarijiet sejrin ħażin bħal fi kwalunkwe sport ieħor, il-medja ikollha festa sieħa. Ġifieri jibdew ħafna sparaturi, ħafna xnijat, min jitfa' gambetta law, min jitfa' xnija lem. Leclerc għandu kuntratt sa 2024 dik hija żgur. X'se jiġri sa sentejn oħra il-bambin jaf. Però Leclerc għamilha ċara għal darba 2-3 illi hu t-tir tiegħu, l-iskop tiegħu huwa li jirbaħ mal-Ferrari. Ma ninsewx li l-Ferrari qabdu lil Leclerc minn duk il-tifel, pratikament tela magħhom Formula 3, Formula 2, Formula 1 daħlu huma u ħaduh wara sena biss esperjenza tefgħu mill-ewwel fil-main team u wara x'inhu. Ġifieri il-Ferrari ma għandhom żgur l-ebda intenzjoni li jħallu lil Leclerc jitlaq u Leclerc għandu ħafna gratitudni lejn Ferrari u l-iskop ewlieni tiegħu huwa li jirbaħ mal-Ferrari. Issa, jekk jirbaħ sa sena oħra, jekk jissapportix sa 2026, 2027, whatever, dik qatt ma jafa fil-verità u biss jafa. Però s'issa dejjem wara x-xewqa li jibqa' mal-Ferrari u jirbaħ mal-Ferrari. Ġifieri dika jiena timlini bil-fiduċja u bit-tama li jibqa' hemmhekk. Però u dis-sena d-dieħla x'anki nara ħafna supporters tal-Ferrari jagħmlu ħafna enfasi fuq Leclerc. U li narawhom jinsew l-issewwieq ieħor il-Carlos Sainz li ngħidu kollox. S'issa ħsib li kellu biduż ħażin. Ma nafx kif taħsibha inti dan kien, imma jaf il-fema tiegħi nara naqra ġusta. Illi supporters stess tal-Ferrari jinsew kompletament il-Sainz, Leclerc. Ma nafx inti Ara jiena supporter tal-Ferrari, mhux ta' drivers. Ġifieri dika ħanamela ċara jiena personali dan kien supporter tal-Ferrari. Ikun hemm sewwieq mal-Ferrari, jiena supporter tal-Ferrari. Jiena meta s-sena l-oħra rebaħ Leclerc ħadd gostu fraħt, meta s-sena l-oħra rebaħ Sainz ħadd gostu fraħt. Ġifieri dika ngħidha bil-qudiem ma ndejjaq ngħidha xejn. Li hemm min. Sorry? Kif għandu jkun u xaħseb Ekku, min jissapporti għat-tim, dak huwa r-raġunament tat-tim. It-tim huwa ikbar minn kwalunkwe drivers imorru jiġu it-tim hemmhekk. Issa, li hemm supporters illi forsi qegħdin mal-Ferrari għax iżommu ma' Leclerc u jekk Leclerc li ċaqla imorru miegħu, teżisti bħalma teżisti fi kwalunkwe sport ieħor.
Xorta huma supporters, xorta jieħdu gost fil-verità jaraw it-tim tal-Ferrari jirbaħ, imma jippreferu jekk jirbaħ Leclerc u mhux Sainz, u min huwa iżomma Sainz jippreferu jekk jirbaħ Sainz u mhux Leclerc. Sainz dis-sena s'issa li kellu favorih hija l-konsistenza. Illi xi ħaġa li ma kellu sfortunatament ma kellux Leclerc. Niftakru li Leclerc kellu engine failure jew electronics failure fl-ewwel tellieqa li tefatu l-barra. Kellu l-inċident l-Awstralja. It-tellieqa li għadda sfortunatament bl-iżball li għamel waqt il-qualifying beda lejn l-aħħar f'Miami u baqa' lejn l-aħħar u kellu riżultati tajbin fl-Azerbajġan. Il-problema bħalissa tal-Leclerc hija l-inkonsistenza. Li għandu talent iktar minn Sainz, mhux se nidejja ngħidha għandu talent iktar minn Sainz. Però kultant tkun naqra unfair illi is-supporters tal-Leclerc jieħdu over fuq is-supporters tal-Ferrari. Però dik hija opinjoni tiegħi personali. Grazzi, dan kien immorru għal-waqfa qasira ta' reklami jibqgħu magħna għaliex daħlulna xi messaġġi wkoll li ħa naqrawhom, ġitkom billi tkomplu titterra magħna, komplu wkoll diskussjoni billi nitkellmu fuq iżjed affarijiet. Għandna aħbar li daħlet illum, għandna temi oħra li ħanaffrontaw għaldaqstant ibqgħu magħna. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Offerti speċjali mingħand Game Breaker. Anki int tista' takkwista kopja tal-PlayStation 5 Disc Console hekk kif Game Breaker qed joffri kopja tal-konsol flimkien mal-logħba God of War għal prezz speċjali ta' €569.99. Għalhekk dan hu ċ-ċans li ilna nistennew. ċans sa fl-aħħar anki int ikollok il-kopja tant mistennija tal-PlayStation 5 Disc Console. U mbagħad bonus bħalma hu l-logħba God of War inkluża mal-prezz. Fejn tista' ssib offerta aqwa minn din? Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Merħba lura t-tieni parti tal-programm botta u risposta lejla xandira diretta li qed issir naqra żjed minn mis-soltu anke biex nagħti spazju wkoll Eurovision Song Contest li hemm
iżjed tard il-lejla. Inħeġġukom ukoll biex tkomplu tingħaqdu magħna billi tħallu l-kummenti tagħkom fuq dak li qed niddiskutu llejla fis-sezzjoni illi għandna miftuħa għalikom tal-kummenti. David Bonici jikdbilna Perez xufier tajjeb għandu l-aqwa karozza jaċċella fuq numru ta' trakki iżda mhux konsistenti u dominanti bħal Max. Taqblu ma' dan l-statement? Iva. Jordi minna ħatijak. Nitolbok tixel il-mikrofonu. Naqbel 100% dwar li qal. Perez naħseb li hu f'ċertu tracks u iktar superjuri minn tracks oħra. Sewwa wiss. Nkomplu l-programm tagħna tal-lejla u nitkellmu ftit dwar it-tim tal-Mercedes. Milli bħalissa Jordi qiegħed ukoll ma kellux il-bidu li forsi istennew min-naħa tagħhom. Biss meta tara l-Mercedes u tara l-Ferrari, min temmen li se jkun l-ikbar teddida likom għat-tieni post li qed gawdu bħalissa? Taħseb se jkun Mercedes? Kull rispett lejn dan kien naħseb il-Mercedes. Ġifieri naħseb li l-Mercedes ħajkunu iż-żewġ xufiera huma xufiera kbar u naħseb li l-kwistjoni ħadd tkun kemm il-karozza kif ukoll ix-xufiera. Naħseb li l-Mercedes ħajkunu huma l-isfidanti ewlenin għat-tieni post, mhux għall-kampjonat, għall-magħna. Eżattament. Hija xorta nibqa' nemmen illi l-Aston Martin li jikkompetu kważi x'xufieru nofs. B'kull rispett lejn l-Awstrol, ġifieri għalhekk fil-bidu ċernajt tat-timmaġġa t-tim ikun kompost minn Alonso u Vettel kieku x'kien jiġri. Bħalma l-Ferrari Leclerc huwa dik il-aħjar minn Sainz, l-Aston Martin Alonso huwa biex dik il-aħjar huwa aħjar ferm aħjar minn Stroll. Le, mamma, hija li ma tax tista' taqla l-Stroll minn hemm meta tqis il-litti huwa ta' missieru. Però mhux ħażin, ma tistgħid li huwa ħażin. Apparti li kellu dik l-operazzjoni fil-bidu tal-istaġun, li jaf anki għadu ma rkuprax għal kollox minna, għalkemm issa wara xaħin. Naħseb. Ta' Melbourne ġab le mhux ta' Melbourne ta' Saudi Arabia ġie raba post. Alonso tielet u raba. Eżatt. Dan kien l-upgrades il-Mercedes qegħdin jitkellmu fuqhom bħalissa. Kemm taħseb li se jkunu analizzarnajiet fundamentali għal dik il-famuża firma tal-kuntratt ta' Sir Lewis Hamilton il jispiċċa Hamilton il-kuntratt għandu jispiċċalu dis-sena suppost. ċertu kummenti li għamel Hamilton fil-bidu tal-istaġun u anke waqt ċertu tliela kien jidher li kien diżappuntat ħafna bil-kunċett tal-karozza ta' din is-sena. Jiġifieri jekk l-upgrades li ħajġibu l-spec B li tant qed tistemma tal-Mercedes tmur iktar lejn l-istil tiegħu jew almenu tejjeb ħafna il-feeling tal-karozza lil Hamilton jista' forsi jikkonsidra li iġeddet jerġa' mal-Mercedes. Il-verità hija li jekk ma xmur Mercedes ma tantx għandu options oħra fejn imur bħala top team għax jekk naraw it-timijiet l-oħrajn ma ninsewx li Hamilton m'għadux 20 sena qas jiġifieri Red Bull diffiċli ħafna li jmur. Żgur mhux se jkunu Verstappen u fit-tim tar-Red Bull. Mal-Ferrari żgur mhux se jkun hemm swap bejn Leclerc u Hamilton ma tagħmilx sens minn ħadd tal-Ferrari li inti għandek xi ħadd li taf li għandu talent kbir u ħadd tbidlu ma' xi ħadd illi jagħtik forsi sentejn oħra u m'għandek l-ebda garanzija xorta illi da ħajirbaħ miegħek jew ħajtik xi competitive edge fuq it-timijiet l-oħrajn. It-timijiet l-oħrajn li jibqa' bir-rispett kollu forsi anke lejn Aston Martin
mhumiex tal-kampjonat. Ġifieri, ngħidu hekk, il-mod kif nara l-Aston Martin din is-sena għandhom karozza tajba, però xejn, again, mhux qegħdin hemmhekk biex ikkompetu wara tal-kampjonat. Xaħat bħal Hamilton, xaħat bħal Leclerc, iridu jkunu hemmhekk biex jirfu l-kampjonat, mhux biex ġast jiġu it-tieni, it-tielet, ir-raba' post. Ġifieri, għalija hija fil-preżent biex jibbaħ il-kampjonat ma' Red Bull li timur bqija. Mhux hekk. Imma jiena ngħidu li l-Mercedes titjieb tal-imod illi taqbeż il-Ferrari u l-Aston Martin. Tawa, iridu jkomplu forsi dak in-naqra kuraġġ li sena d-dieħla jkomplu jibnu fuq li jibnu issa u jerġa' forsi jiġi ta' titlu. Però dik hija l-aħħar ċans li għandu Hamilton. Timijiet oħrajn żgur ma nafx jiġifieri jekk id-development li għamlu Mercedes din is-sena jew ma jkunx favorih jew jara li xorta baqgħu lura, naħseb illi ma jibdhomx ħafna iktar Hamilton fil-Formula 1. Jiena personalment naħseb għandi ħiel fuq min jekk eventwalment jirtira Hamilton il-tim tal-Mercedes jistgħu jitfgħu għajnejhom, imma fuq hekk se nitkellmu minn hawn ftit ieħor biex nitkellmu fuq aħbarna iżgħet kurrenti. Illum rajna xnijat persistenti illi ma nafx jekk intom tafux bihom ukoll illi il-konsulent ewlieni tar-Red Bull Helmut Marko jidher illi qed taqbiżlu qed jitlef il-paċenzja fil-konfront ta' Nick De Vries sewwieq ta' l-Alfa Tauri li huwa t-tim ħansejħulu hekk tieni tim tal-familja Red Bull. Sorsi rib Faenza, il-kwartier ġenerali tat-tim tal-Alfa Tauri, raw lil ħadd ħlief Daniel Ricciardo illi saħansitra diġà għamel seat fitting ma' tim tal-Alfa Tauri bit-tir illi jekk De Vries ma jtejjibx il-performances tiegħu f'daw it-tliet tiġrijiet li ġejjin illi huma Barcellona fit-3 ta' Ġunju, il-ġimgħa ta' qabel fit-28 ta' Mejju f'Monte Carlo u t-telqa li jmiss Imola fil-21 ta' Mejju, ikun hemm bidla bejn De Vries u Ricciardo appuntu imur mal-Alfa Tauri. Taqtuħna kumment minn għandhom fuq dina l-aħbar xnija illi għandek hemm ħiġbija llum. Dan kien qed jitbissem. Kun naħseb aħbar naħseb Ricciardo ħaqqu post fil-kamra u bil-rispett kollu. Ma nafx jiena ċertu deċiżjonijiet kif jittieħdu. Naħseb xufier bħal Ricciardo huwa moħħli test driver ma' Red Bull. Musa ħalla Ricciardo ma' De Vries. Mbaħar jaqsam. U jiena ħoss jekk il-McLaren għax blef id-deċiżjoni li jneħħuh. Użani? Jiena ħoss il-McLaren għamġlu fl-istaġun li għadda li neħħuh. Kont mela fl-istaġun ilu tagħhom rebħa wara ma nafx kemm il-kampjonat. U bagħad is-sena li għaddiet ma nafx kellu kampjonat tajjeb għalkemm kien faċenti neħħew dablu rasu l-barra. Naħseb kienu tintek ċansi għalina fl-opinjoni tiegħi. Kemm il-kuntratt ta' Ricciardo mal-McLaren kien sa dis-sena. Issa, performance sfortunatament tippermettu li ħanneħħi naqra l-kappell ta' ġurnalist u nilbes naqra l-kappell ta' supporter tal-McLaren kienu naqra below standard meta tqis li Norris baqgħet tal-puntu personalment naħseb li dawn kienu il-raġunijiet għalfejn Zac Brown għażel li jagħmel il-bidla minn qabel għaliex naħseb nazzarda ngħid li l-below par performances ta' Ricciardo nkiswew ir-raba' post is-sena l-oħra lit-tim minn Wokingham. Parentesi jekk qed tagħmel tibdil tagħmlu għall-aħjar kull rispett. Piastri ma nafx l-opinjoni tiegħek jekk inti kuntent
bil-prestazzjoni tiegħek. Mhux ħajkun fil-kran tal-McLaren dik jaraw huma, imma naħseb jiena ħan neħi xufier, imma xufier aħjar. Mhux imur xufier. Jiena għafimni, tkellimt ħafna fuq il-McLaren fil-video stintella wara kull tella meta nidħol jiena. Fil-fatt minn segwa l-programm Mixon ta' nhar it-tnejn anke taħt il-kanuni fuq Zac Brown pereżempju li ma jistax kun qogħdu ndur il-padok nippritkaw wintan il-ġej u seba' ħodha mit-tminju u mbagħad nibqgħu bil-prestazzjonijiet fjakki il-tim minn Woking qed ikollu bħalissa. Ftaħna tiegħu wkoll fuq it-tim tal-McLaren, biss l-ewwel meta semmejt l-aħbar ta' Ricciardo rejt id-dak kien jitbissem jiena. Juni sawet bħal Ricciardo u post u karozza sura fil-Formula 1 ħan nisma' naqra tiegħek fuq din l-aħbar. Laħqu jkun fuq il-grid u karozza sura naqbel miegħek. Jiena Ricciardo bħala driver jogħġobni. Il-mistoqsija hija l-Alfa Tauri kemm hija karozza sura. Għax jekk tara anka il-prestazzjoni ta' Tsunoda illi s-sena l-oħra ma' Gasly, alright, kien dejjem daqsxejn maqtuħ lura minn Gasly, però kellu prestazzjoni tajbin. L-Alfa Tauri din is-sena hija karozza naħseb minn tal-iħnet. Mhijiex karozza tajba Ricciardo. L-istess li komment li l-ewwel fuq Leclerc u l-Ferrari jgħoddu għal De Vries, ċiri bħalissa meta inti għandek xi ħadd tim jew sewwi għaddej minn mument jażiena il-medja tagħmel festa, ġifieri spekulazzjonijiet ħajkun hemm u ħajkun hemm bla doġġ. Jekk tkunx mossa tajba jew le, ifhimni. Bħalissa ħankun naqra kattiv, forsi għal minn Tsunoda għal minn De Vries diffiċli ssib. Jiġifieri any change probabbli ħatkun għall-aħjar. Jekk Ricciardo jsib saqaj mal-Alfa Tauri mat karozza kif inhi bħalissa, ninsewx li Ricciardo meta vera kien tarrab il-McLaren fit-21, però kif il-McLaren bdiet bagħti naqra jew ma kienx tal-gosti tiegħu, nafu x'ġara s-sena l-oħra u anke waqt it-21 għax dik ir-rebħa fit-21 ma kienx hemm xi prestazzjoni ta' barra minn hawn minn Ricciardo niftakru fil-Grand Prix ta' Monaco meta l-Lepjaħ Norris pereżempju. Jiġifieri hija diffiċli ħafna. De Vries forsi intefa' dan il-kampjonat kmieni ħafna wara tellieqa waħda s-sena l-oħra u ġurnata u nofs biss testing bil-testing restrictions li hemm fil-Formula 1 bħalissa ta' testing allura ma sabx saħeħ, affeċ, ngħiduha kif inhi, għax bejn crashes u prestazzjonijiet iżjiena żgur li huwa below par meta tqabblu ma' Tsunoda illi again għalija Tsunoda mhuwiex xi top driver laqqas. Jiġifieri, alright, imur Ricciardo, però kemm ħajjagħmel differenza I doubt it at this point. Infatti, fuq il-kustjoni tal-medja, krajta sejra li għandna bejn il-Dipartiment tal-Formula 1 fih dan il-Kamra Sportiva illi huwa kompost minn Andrew Zark, Wayne Micallef u Dejzil Tabone, parentesi żejra wkoll awguri lil Wayne u lil Dejzil li bħalissa dejjem bl-eżamijiet. Forsi għalhekk speċjalment Wayne ma tantx qed tisimgħu bih bħalissa, imma serħu raskom li fis-sajf mistenni jerġa' jirritorna fit-tim għandna dik iċ-ċajta li De Vries isdinju Latifi. Fil-fatt ngħidu hekk. Kumment kemm xejn kattiv ma kumment kemm xejn ukoll reali. Li De Vries kienu jgħidulu Nick the Quick. Bħalissa Nick not so quick, jgħid. Eżatt. Ġojta oħra ġojta ma tistgħidx ħaġa. Nick the Quick minn għalija għandek ħajt fil-kim jgħiduha. Eżatt, Quick Nick. Quick Nick għandek ħajt kim jgħiduha. Bħala t-tiżajra kif għedin il-kemu fuq il-McLaren, li kieku mux għandik il-Grand Prix tal-Australia, kieku il-McLaren kull ma għandu huwa sul spunti biss, kieku mux għandik l-istoria kollha li ġara fl-Australia, kieku il-McLaren li ġirdu mal-Alfa Tauri u mal-Williams żewġ punti. Li ġab li preċedenti.
it-12 punt l-oħra tista' tgħid li ġew fortuna bħalma ġew tal-Aston Martin, x'ngħidlek li it-tieni raba post fil-Grand tal-Awstralja huma kollha fortuna tal-Aston Martin, l-istess għall-McLaren li jekk it-12 punt. Huma letteralment fortuna. Għax li kieku l-McLaren żewġ punti biss qegħdin jiġġieldu fid-9 post. Lejna naqbel perfettament ma naħseb qed tajdu intom jiġifieri dana qed nitkellem darba wkoll fi programmi f'diversi programmi oħra. Gordi, ħassaqsi għalilek l-iktar tinvolvi sa tkun lilek. Imma anki forsi mill-lenti neutrali dan kien jista' jtina l-opinjoni tiegħu. U taġi tal-Formula 1 tal-lum. Illi forsi vera bħalissa qiegħda għat-tielet post tal-klassifika tas-sewwieqa, imma ifhimni, il-fatt li qed naraw il-Sir Lewis Hamilton u l-Fernando Alonso lura jikkompetu kontra xulxin fit-track hekk, naħseb illi hija waħda il-ġedra memorji ta' żmien l-2008, 2007. Pożittivi ta' dan l-istaġun. Li ġiet sabiħa, palma ta' kien ikun hemm Vettel Hamilton. Meta tara żewġ World Champions jissirtu jissakux għall-ewwel post. It-tieni post meta narahom nafu biħiliet iżda ċufija, għandhom kapaċitajiet kbar u li huma xufira ta' klassi. Sabiħa li ta' żewġ xufira ta' il-kalibru jistiltu bejnietom. Ovvjament naħseb li s-sena Alonso għandu dik iktar motivazzjoni minn Hamilton. Naħseb Hamilton li jaqta' lura bil-Grand Prix ta' Abu Dhabi tal-2021. Jisu minn dak il-għallaw ma tantx ġisab saqajh kif dik il-forma li kien qabel. Dak biex taħseb. Kemm Alonso kemm Hamilton żewġ sebi akbar, ġifieri dik ħadd ma jista' jiġħadha. Il-fatt li qegħdin hemmhekk jerġgħu jiġġieldu fil-verità ma tantx rajni joqrib xulxin. Għax l-Aston Martin qegħdin pożizzjoni aħjar mill-Mercedes fil-verità, forsi iktar muttar fil-kampjonat jekk il-Mercedes jikkupraw l-updates forsi jkunu daqsxejn eqreb. Però naħseb il-motivazzjoni ta' Alonso u l-motivazzjoni ta' Hamilton huma kemm xejn differenti. Alonso qed juri jew qed jipprova juri li li għandu jekk mhux se żball 40 sena xorta għadu top driver u xorta prestazzjoni tiegħu. Hamilton minn tiegħu m'għandu xejn iktar xjuri lil ħadd wara biżejjed driveru. Però naħseb il-weġġa ta' 8 kampjonat għadha wisq kbira. Però ifhimni nistennew daqsxejn iktar tard fil-kampjonat forsi it-timijiet jiġu daqsxejn eqreb ta' xulxin biex jiġġieldu għat-tielet post qed nabdu huma ħadd-tieni. Jista' jkun ukoll. Dan kien l-aħħar aħbarijiet mill-iskuderija Ferrari Club Birżebbuġa. X'inhuma? X'hemm għaddej? Iva, bħalissa hemm il-preparamenti għaddejjin biex jitla' kontingent kbir minn tagħna għal-Imola. Dik hija waħda miż-żewġ triela tas-sena li ma jintilfux li huma Imola u Monza. Preparamenti għalihom ikunu ilhom għaddejjin minn kif jispiċċa l-Grand Prix jkunu ġed jippreparaw għas-sena ta' wara. Ġifieri hemm kontingent sabiħ ta' nies tiela jara d-dellieqa. Laqat ikomplu, irreġgħu bdew anke aħna bħala membri tal-klabb bejnietna issa li restrizzjonijiet ġejna kollox għan-normal, ġifieri kliet tal-miliet, niltaqgħu biex naraw tliela, eċċetera. Ġifieri erġajna lura għalli konna sentejn ilu jew sentejn u nofs ilu qabel ma kien hemm il-restrizzjoni tal-Covid. Ġifieri qed tiltaqgħu bħalissa, forsi supporter tal-Ferrari qed jisma' il-programm u jixtieq jingħaqad magħkom. Le, min jixtieq jingħaqad magħna bil-qalb kollha nitfgħu id-dettalji tal-President li toħsib il-membership Merilo. Nixtieq nfakkar dejjem illi aħna bħala Ferrari Club, aħna klabb uffiċjali tal-Ferrari, recognized mill-Ferrari, recognized minn barra, ċini nagħmlu parti mill-familja kbira tal-Ferrari, mhux klabb li ġat għadna 4 Malti minn hawnhekk u deċidejna nifformaw klabb. Min ikun irtieqat magħna bil-qalb kollha, minn għal ieħor dejjem nagħtu dettalji qatt ma mmorru dejjem l-istess post, inkella tkun abolik. Dejjem niltaqgħu postijiet differenti,
jew għall-ikel, jew ġas biex naraw it-tellieqa, min jkun interessat jikkuntattjana bil-qalb kollha u jingħaqad magħna. Nimmaġina għandkom xi paġna fuq Facebook fejn Scuderia Ferrari Club Zebbuġa Malta. Sewa wis. Ġwad, inti ma nafx hekk hemm xi fans tal-Aston Martin illi minnaħa tiegħek. Klab ma nafx jew għax forsi hemm xi fans tal-Aston Martin illi forsi għagħonna maħna, ġiviri, palma jew fans tal-Alonso li naf li hawn ħafna wkoll. fans ta' Vettel, kellna il-fans ta' Perez, ġiviri, iktar dawk milli ma nafx hekk hemm xi ma jidillikx ma subject to correction. Sewa wis, mela, wara l-waqfa ta' ġimgħa l-Formula Wieħed kif qedna se tirritorna bi 3 titliela li huma Imola, Monte Carlo u Barcellona. Għandna nistennew minn daw it-tliela. Sewa ġenerali kif ukoll naħa tat-tim rispettiv tagħhom. Jordi, bdiet din id-darba. Fimli, daw it-3 titliela naħseb ħajkunu kruċjali ukoll fuq il-team, kemm it-team ħajkun ippreparat, it-3 titliela li huma kollha iċ-ċirkwiti għandhom sfidi differenti, kollha bil-karistika tagħhom. Ħajkunu laxerik, għal-partitari sabiħ għax ikunu dejjem anzjużi mill-ġimgħa l-oħra sabiex naraw it-tliela. Imma naħseb għat-team jitkun naqx iktar pressjoni li ma jkunx hemm dik il-ġimgħa gap bejjak rigward updates. Imma naħseb ħajkonna 3 titliela interessanti ferm, kif-fatt. Kollha iċ-ċirkwiti kollha joffru sfidi differenti. Il-tliela li jmiss għandek żewġ ċirkwiti ngħidulhom hekk tradizzjonali u wieħed daqsxejn iktar tricky li huwa Monte Carlo. Imola u Spanja naħseb illi il-Red Bull ħajibqgħu juru s-superjorità tagħhom fuq il-komplement tal-grid. Chances huma tajbin illi ħajkun ġlied oħra bejniethom u skont l-updates tal-karozzi kif jaħdmu tal-komplement tal-grid, nitkellem fuq Ferrari u Mercedes l-iktar. Monte Carlo forsi jipprovdi dik id-daqra differenza, dik naqra spice forsi ta' xi ħaġa differenti. Ma ninsewx illi l-forte tar-Red Bull huwa fast corners u DRS fejn il-forte ta' Ferrari u ta' Aston Martin huma dawk id-daqsxejn iktar slow corners fejn għandek bżonn inqas aero efficiency. U Monte Carlo s-seħħ ta' dak li f'Monte Carlo bħart inkisser. Ma rridx intemmi hawn semmejt li inti ma nisperaw li forsi ma tafx dis-sena jirnexxielu ikollu Grand Prix tajjeb. Però naħseb illi Monte Carlo huwa wieħed minn dawk it-trek fejn nistgħu nistennew sorpriża illi ma jkunux Red Bull il-favoriti. Eżattament. Monte Carlo hija l-iktar telqa li nkun qed nistenna minn sena l-oħra. Kelli l-pjaċir ukoll li nattendi għal dik it-telqa fl-2017. Valdieri, naħseb ġibtilkom il-lag dakinhar dan kien ħaddu doppjetta. Mentri Button daħal Joverline u Van Dorn kien il-ħajt. Iżżewġ sewwieqa tal-McLaren, imma Jordi wkoll għax għandna bdita l-anettotu żgħir fuq din il-mawra li għamilt f'Monte Carlo. Jordi naf li jaraq spienu f'dak il-perjodu. Dak il-weekend, Niftakar kont ħadd ritratt ma' Bob Fairley li kien it-team manager dak iż-żmien U ftit moment wara ħadd ir-ritratt qed sten, Jordi għandu l-birthday, mbagħad niġri nus mitlu ħabib tiegħi iżomm magħkom għandu l-birthday u forsi video message u kien bagħtulna Jordi, komplimenti naħseb is-salbiċċa li jmiss. Ir-reazzjoni tiegħek. Sorpriża ġifieri kif naqra Bob Fairley semmi jismi li mill-klar tal-forsi li dak iż-żmien
Sewa jawguraw li nisbaħ xewqa għatfallu snin, f'2017 hekk dak iż-żmien, kont talaqt 30 sena. Eżatt. Falli waħda mill-ħafna affarijiet sbieħ li kelli fil-mawra tiegħi f'Monte Carlo xi darba nirrakkontalkom aneddotu ieħor xordi jaf x'inhuma baddaka nirrakkontaw forsi f'xi xandira oħra. Grazzi lil Duncan u lil Jordan li lejla jnaqdu magħna dal-programm. Grazzi wkoll tmur l-sponsors tagħna illi huma Beauty Wisdom, Game Breaker u Kings Boutique Gym inħeddilkom ukoll biex tużaw is-servizzi tagħhom għax anke direttament tkunu qegħdin tgħinu lilna inkomplu nagħmlu l-programmi ta' interess bħalma qegħdin nagħmlu grazzi wkoll lilkom li l-bira wkoll tkun spunt segwejtu numerużi il-programm Mix Zone li kellna fit-tard wara l-logħba Inter Milan. Niġu nara biex nagħmlu naqra rendi kont tal-programmi illi imisna intukom matul dina il-ġimgħa prattikament se nkunu on air kuljum tista' tgħid. Għada f'xi ħin titla reazzjoni tal-logħba Juventus Sevilla l-ewwel tas-semifinali tal-UEFA Europa League min-naħa ta' Mark Xkembri dina titla fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Il-ħadd filgħodu mbagħad f'xandira rekordjata l-ewwel programm is-sensiela Mix Zone għal din il-ġimgħa fejn ikollna lil Samuel Kawki illi kellimna fuq il-logħba Manchester United Wolves. Mbagħad nidħol jiena bir-recording tiegħi tal-reazzjoni għall-logħba Inter Sassuolo mista noħorġu ħissib finali tal-Eurovision forsi dak li jkun iktar qiegħed jara l-festival milli joqgħod jisma' lilu l-ġud li qiegħed fuq il-fitel f'oħra bir-rispett kollu is-supporters sew tal-United sew tal-Inter allura l-aħjar inħallu kollox għal-ħadd filgħodu. It-tnejn fid-disa mbagħad jidħlu Clayton Zammit iċ-ċomba u Mark Xkembri, Spezia Milan u Juventus Cremonese programm ieħor rekordjat mis-sensiela Mix Zone. It-tlieta mbagħad fit-8 fuq il-paġna tagħna ta' Facebook titla recording ta' reazzjoni tal-Kopajt Chris wara l-logħba Leicester City Liverpool illi ser tkun intlabet it-tnejn fil-għatija. Mbagħad l-erbu fit-8 xandira rekordjata tal-reazzjonijiet tiegħi mill-ġdid u taċ-ċomba wara t-tieni leg tas-semifinali bejn Inter u Milan. It-tieni leg tkun tlabet it-tlieta fil-għaxija l-erba' u mbagħad ser noħorġu ir-reazzjonijiet tagħna. Il-ġimgħa d-dieħla botta u risposta li jirritorna fil-ħin li huwa familjari magħkom il-ħin tad-disa' fejn din id-darba se nkunu qed nanalizzaw il-kampjonat BOV Challenge futbol lokali li hemm bżonn 23 illi intrebaħ minn Sliema Wanderers. Ovvjament nittamaw illi sew Sliema sew naxxar u sew swieqi li hemm bżonn klabs illi stidinna l dan il-programm jaċċettaw l-invit illi għamilnilhom. Fakarkom ukoll illi dan il-programm sa mhux iktar tard minn għada filgħaxija ikun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna tal-Kamra Sportiva. Inħeġġitkom biex tidħlu subscribe ħalli ma titilfu ebda mill-programmi illi noħorġu kif qegħdin taraw ukoll ta' kuljum programmi fuq futbol fuq Formula 1. Il-programmi kollha ta' botta u risposta, il-programmi ta' sensiela l-antika tal-intervista li ħafna taraw minn hemmhekk. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħallum ġimgħa fit-9 għal dal-programm ta' botta u risposta, jiena Antonello Bella ma tfadal li xejn ngħidilkom ħlief grazzi tal-lejla naqgħodtu magħna il-lejl it-tajjeb, ħudu ħsieb u niltaqgħu ma ndumux. Risposta ġi wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kings Boutique Gym.